قلبي تسري يارسي عدلتيك من عمر قلبي الفروع تدين يا بلاجي فلسم tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna sabiex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq dil-Ewkaristija. Numiljaw ruħna hawn fit-tempju Alla fil-preżenza tiegħu, niddikjaraw lilna nfusna bħala midinbin, bħala dgħajfin. Għalhekk neħtieġu il-maħfra, il-ħniena tal-Missier. Ejjew nitolbuh jaħfrilna n-nuqqasijiet tagħna. L-għemil li għamilna kontra r-rida tiegħu u forsi anki kontra r-rida tal-proxmu. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju b'suffraġġju tar-ruħ ta' Joseph Buttigieg. Ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġli, il-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. O Alla, inti tajtna l-fidwa u għamiltuna uliet adottivi tiegħek. Ħares bistjieba lejn l-uliet eżistijek biex dawk kollha li jemnu fi Kristu ikunu ħilsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu l-Kolossin. Ħuti, aħna wkoll mindu smajna bikom ma qegħdejniex nitolbu għalikom u nibqgħu nitolbu li tarfu sewwa r-rieda ta' Alla bl-erf kollu u d-den spiritwali. Hekk tkunu tistgħu tgħixu sewwa kif jixraq lill-mulej u toġbuh f'kollox bil-frott ta' kull opra tajba. U tiksbu l-għarfien ta' Alla, titwettqu bil-qawwa kollha li tiġi mill-qawwa tal-glorja tiegħu biex tkunu tifilħu iġġarbu kollox bis-sabar. Ifirħu u roddu ħajr lill-Missier li jagħmilkom denji li tissieħbu fil-wirt tal-qaddisin fis-saltna tad-dawl. U ħelesna mill-ħakma tad-dlam u daħħalna fis-saltna ta' Ibnu l-Maħbub li bih għanna il-fidwa, il-maħfra ta' dnubiet, il-kelma tal-mulej, il-roddu ħajr lill-Alla. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu.
għannu l-mulej bit-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daq tat trumbetti, għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejja warajja jgħid il-mulej u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba l-kotra bdiet tros fuq Ġesu biex tisma' l-kelma tAlla. U kien qiegħed f'xatt l-għadira ta' Ġenasaret. U żewġ dajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu xbiek. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmun u talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art. Imbagħad qagħad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dajsa. Meta temm li kellu jgħid, qal lil-xmun, aqdef il-barra fil-font u kalaw ix-xbik tagħkom għas-sajd. Wieġbu xmunu qallu Mallem, għamilna li sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Imma laqiet tgħid int ħankala xbiek. Hekk għamlu u qabdu kotra kbira ta' ħut li x-xbik tagħhom kienu għoddum inqasam. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu fid-dajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u mlew iż-żewġ dajjes hekk li għal ftit merqux. Xmun Pietru kif radan ixteħed f'riġlejn Ġesu u qallu, biet minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Għax baqgħu tassew mistaġba kemm hu u kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġakbu, Ġwanni u li Zebedew li kienu sħab xmun. Imbagħad Ġesu qal lil xmun, tibżax, minn issa l-qudiem tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad resqu d-dajjes mal-art, telqu kollox u marru warajh. Din hija l-kelma tal-mulej. Mela l-episodju tal-Vanġelu tal-lum iġibilna lil Petru wiċċ b'wiċċ ma' Kristu. It-talba li jagħmel Kristu lil Petru kienet talba ta' approfondixxità, tipprofondixxi. Iġifieri il-kelma li qallu Ġesu, aqdef il-barra fil-font. Infatti Pietru qallu mulej għamilna lej sħiħ nitħabtu ma qbadna xejn. Imma Ġesu jissokta f'kelma waħda li tgħidlu, approfondixxi iżjed, idħol iktar fil-qiegħ tal-art, fil-qiegħ tal-baħar, biex minn hemmhekk ittella dak li tixtieq.
Huwa propju f'dan il-mument eżistijaj li Pietru għaraf li l-mulej Ġesu u għarfu b'dan il-mod billi jobda u sema mill-kelma tiegħu. Għal-kelma ta' Ġesu ħareġ iktar il-barra, is-sajda għamil aktar fil-fond u kella riżultat sabiħ. Abda ħut illi taġbek. Tant illi Pietru meta radan għallu mulej bijet minni għaxina raġel b'nidner. F'kelma waħda eżistijaj. Ġesu fil-ħajja tagħna, speċjalment fil-mumenti l-aktar ibsa tal-ħajja, ridna aktar napprofondixxu il-kelma tiegħu, fil-kelma tiegħu anzi. Ġesu ridna aktar nkunu veri mal-kelma tiegħu. Illi meta nisimgħu il-kelma tiegħu mhux sempliċement għaddet bisbrix u telqet. Ġesu ridna nifqu. Kif Pietru waqaf għajjel u diżappuntat, Kristu jerġa' jagħmillu stedina. Eżistijaj. Meta nieħdu l-kelma tagħna bis-serjetà fil-ħajja tagħna, meta neħdu l-kelma tagħna bis-serjetà, iktar narfu l-era tagħna nfusna. Iktar narfu kemm aħna midinbin. Dan li jagħmel Pietru. Donnu staħa. Għallu mulejt bijet minni għax ir-raġel midni. Triex quddiem Ġesu. Eżistijaj. Fil-ħajja tagħna dnub irexna quddiem il-preżenza tagħha. Ejjew nitolbuh lil mulej. L-ewwel qabel kollox biex jagħtina l-qawwa ħalli narfu tassew nieħdu bis-serjetà il-kelma tiegħu. U l-kelma tiegħu issalvana. Fl-aħħar nett għallu Piet tikkonfondix millum il-qudiem tibda taqbad in-nies. U lili u lilek f'din il-għodwa jgħidilna jekk tkun imwaħħal sew mal-kelma tiegħi int ukoll tibda taqbad in-nies. Bl-eżempju tajjeb tiegħek, bil-fidi tiegħek u b'dawk il-kwalitajiet kollha illi toħloq fina l-kelma tagħha. Din sa tkun it-talba tagħna. Mulej jagħtina l-qawwa. Ħalli narfu tassew nieħdu bil-serjetà il-kelma tiegħek, nieħdu sewwa bil-verità il-kelma tiegħek, ħalli nkunu veri nsara, veri apostli li lesti biex jaqbdu bnedmin oħra għalfejn biex jisiru fihom il-kelma tiegħek. Għaliex il-kelma tiegħek hija ħajja. Kif isejħilha San Pawl, xapla li taqta minn żewġ tixfar. Din hija l-kelma tagħha. Kelma tagħha fejn tidħol xi ħaġa tittamel. Fatti fl-Antik Testament jgħidilna kif ix-xita tinżel mis-sema biex issaqqi l-art, hekk il-kelma tiegħi fejn tmur ma tmurx għal xejn. Imma tmur biex titħawwel u tidħol fil-qalb tan-nies. Bil-wifqa. Ebda erf tad-dinja ma jista' jagħtina s-salvazzjoni imma biss dak li jiġi minn Alla. Nitolbu għalhekk u ngħidu Alla tagħna isma' it-talb tagħna.
انت li inti l-kelma ta' dejjem wettaq it-tajjeb li l-Papa l-jum l-isfijiet tad-dinja wettaqhom biex it-tajjeb li jagħmlu iwettaq lid-dinja nitolbu. Int li ġej biex iddawwar lil dawk li jinsabu fid-dlam mexxi l-passi tal-bnedmin kollha fit-triq tas-sliem nitolbu. Int li inti ttieba fuq kull tjieba bierek il-ħidma ta' dawk li jduru bil-morda u bl-anzjani nitolbu. Int li bat li l-ibna kissejjaħ il-bnedmin ta' qalbhom nidma għati lilna l-kuraġġ li nħallu kollox biex nimxu warajk nitolbu. O Alla, li bibnek Ġesu Kristu fdejt il-bnedmin kollha għatina nitolbuk li nħabirku ħalli kull bniedem jikseb il-frott tas-salvazzjoni int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbuħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. B'din l-offerta qaddisa mulej għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfaw lubna l-fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Għax bid-dem ta' ibnek u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu erġaj ġbart miegħek lill-uliedek li jidnub kien xerret u bijet minnek. Wint Alla wieħed fi 3 persuni. Bil-qawwa tiegħek għaqqadthom f'poplu li hu l-Knisja tiegħek, il-ġisem ta' Kristu u t-tempju tal-Ispirtu Santu għat-tifħir tal-elf tiegħek bla qies. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli ferħ kbir infaħruk u intennulek qaddis, qaddis, qaddis
mulej Alla tal-eżerċiti, smewiet u l-art mimlijija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex min raj ħibati, ħaj il-ħobs, rat il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħajl kalċi, reġa rat il-ħajr, tal-disċipli tiegħu qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Joseph Buttigieg li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-mamudija, mit fibnek u bħal-ibnek, ekku kol fibnek u bħal-ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar u kol fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kolla. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koni tolbuk, għatelinna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giusepp, mal-Apostli, ma' San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewiet
يتقدس اسمك، تجي سلطنتك، يكون لترتين كيف في السماء هيك في الأرض. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم، اغفر لنا ذنوباتنا حال ما نغفر المنوحات لينا، لا تدخلناش في التجريب، ازدا اهلسنا من الدني. اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني، أعطينا في الطيبة والهنين طيك الباچة في زميننا، باش نكونوا هيلسا دايم من ذنوب، مهارسة من كل انكويت. احنا ونستناو ونتطمعوا لنا والميجيا السالفاتور تاعنا جيسو كريستو. مولاي جيسو كريستو ليات للأبوستل تيك، نهللكم السلام، نعطيكم السلام تيعي، لا تحرس لي ذنوباتنا، ازدهارس لين الفيدي تاع الكنيسة تيك. أعطيها السلام ولا دالي انت تريد فيها، انت اللي تعيش والسلطان al دايم تا دايم. الباچي تالمولاي تكون دايم معكم. اعطوا الباچي للشلشين. الجسم في الكلمة بدهم سيدنا يسوع كريستو كون يسوع لنا لسنة أرنوبية ومع الحياة دايم. حرف تالا لتناخد نوبيت الدنيا. مولاي يسوع كريستو مطالبة تدل أربي مدرسة بالجنة زستير. ما تكونش يقول لنا تيه يزدادون تيه يكون عليها الحرسان الفيحان وروح القدس. دانو الحروف تالا دانو جسو ليناخد نوبيت الدنيا. هانين داوك ليوما مستدنا عال دلكلا الحروف. مولاي ما يستحقليش لتدخل تحت السقف تيعي، ازدايت كلمة واحدة روحي تكون فيا. جنتا كريستو حريص.
Gloria للمسير للابن وللإسبيرتو سانتو. Gloria للمسير للابن وللإسبيرتو سانتو. Gloria للمسير للابن وللإسبيرتو سانتو. نطلبوا issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex dil-ikla ta' mħabba twettaq il-qlub tagħna, tħeġġiġna biex naqdu lilek ħutna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Tapinu ontan al-Maltin, amdarek ċejnaħna, Madonna tapinu